Skont il-Ministru Austin Gatt li ju responsabli minn Transport Malta, dawn iż-żidiet mhumiex ser ikunu fuq servizzi essenzjali. Iżda l-lista taż-żieda tat-tariffi li pubblikat Transport Malta stess tiżvela li s-sena l-oħra biss minn dawn is-servizzi għamlu użu 137,000 persuna, jiġifieri aktar minn kwart tal-popolazzjoni Maltija. Jekk fis-sena li ġejja l-istess ammont ta' nies jerġgħu jagħmlu użu minn dawn l-istess servizzi, is-sewwieqa Maltin ser iġorru piż ġdid ta' miljun u tlett ewro. B'kollox Transport Malta qollet minn tariffi. Fosthom żieda fit-tariffa l-istampar ta' dokumenti uffiċjali, żieda fit-tariffa l-ispezzjoni tal-karozzi second hand ġejjin minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. U anke żieda biex toħroġ pjanċi ta' reġistrazzjoni ġodda. Saħsitra dawk li ma jkunux personalizzati jew b'xi kelma partikolari. Xuhut mit-tariffi olew berba ewro, iż-doħrajn olew saħsitra b'aktar minn 300 ewro.